Ir-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tas-Sibt li għadda wassal għal kriżi mhux biss fil-Partit Nazzjonalista, iżda wkoll fatt ta' partiti żgħar fosthom fil-Partit Demokratiku u l-Moviment Patriotti Maltin. Fuq Facebook Henry Battistino ħabbar li kien se jirreżenja minn kap tal-Moviment Patriotti Maltin u qal li l-partit kellu disfatta u għalhekk se jerfa' responsabilità u jirriżenja. Il-Moviment Patriotti Maltin kiseb 771 vot, jiġifieri anqas minn nofs perċentwali tal-voti midfuqa. Battistino kien segwit minn Godfrey Farrugia li ddikjara li se jkun qed jirreżenja minn kap tal-Partit Demokratiku. Għalli u flimkien mal-eżekuttiv tal-partit se jirreżenjaw ġala darba joħorġu riżultati tal-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Spjega li wara li jsiru riżenji se jitwaqqaf steering committee li se janalizza r-riżultat u eventwalment jara triq il-qudiem. F'din l-elezzjoni l-Partit Demokratiku li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ifforma koalizzjoni mal-Partit Nazzjonalista ippreżenta 4 kandidati inkluż Godfrey Farrugia li flimkien ma ġabux aktar minn 2.5% tal-voti midfuqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.